Kien verdett b'saħħtu u unanimu ta' 9 voti kontra xejn li sarraf sentenza tomur il-ħabs għal Mayumi Santos Patasil, Filippina ta' 48 sena li 4 snin ilu qatlet li s-sieħeb tagħha Marcellino Montalban Sarazza b'daqqit ta' sikkina fl-appartament tagħhom fil-Mellieħa. Meta ġiet biex tagħti s-sentenza, l-imħallef Consuelo Xerri Herrera rrimarkat li l-qorti qed tibgħat messaġġ li l-vjolenza domestika fi kwalunkwe kuntest u fi kwalunkwe għamla mhijiex aċċettabbli. Għalkemm il-każ jistona meta mqabbel mal-ammont ta' femiċidi, l-istoriku tar reati kriminali u awtur ta' bosta kotba Edi Attart spjega ma' TVM News li dan mhux l-ewwel każ ta' mara b'kundanna tomor għal delitt ta' din ix-xorta. Fir-rigward ta' nisa li qatlu żwieġhom kellna omor il-ħabs wieħed. Issa, fir-rigward ta' irġiel li qatlu n-nisa tagħhom, il-lista ta' omor il-ħabs hija itwal, hija ferm itwal, għaliex kif ngħidu dana mill-1800 law f'Malta kellna 6 każijiet biss u għaddew ħafna snin bejn każ u ieħor. L-awtur veteran jispjega li l-ewwel każ ta' din ix-xorta kien seħħ fl-1913. Fil-Mellieħa wkoll, dakinhar mara qatlet lil żewġa b'daqqit ta' masqa. Fl-1932 imbagħad każ meqjus Trump fil-Fgura fejn mara qatlet lil żewġa b'tiri ta' arma tan-nar għaliex prova jivvalena. Snin wara, fis-sittinijiet, iż-żurriq kien xell bl-aħbar li mara qatlet lil żewġa li kienet isseparata minn miegħu wara tilwima fuq l-aċċess għat-tfal. Is-sur Attart jispjega kif iż-żewġ każijiet l-oħra huma simili fin-natura tagħhom, omiċidju mnebbaħ minn triangolu ta' mħabba. Fiż-żewġ delitti, wieħed fl-Isla u ieħor fil-Mosta, żewġ nisa qatlu lil żewġhom blajnuna tal-ħabib tagħhom. Biss l-uniku mara li għamlet omora, ġifieri metet il-ħabs, kienet mara li qatlet it-tarbija tagħha fl-1944 ġiet ikkundannata għal mewt. U mbagħad is-sentenza nbidlet għal omora l-ħabs u għamlet omora l-ħabs. Għamlet biss 3 snin u nofs, mietet fl-età ta' 24 sena, kienet mardet bit-tuberkulożi miskina. L-uniku mara li mietet il-ħabs. Bħalissa fil-ħabs ta' Kordin hemm 19 persuna li qed jiskontaw sentenza ta' omorhom il-ħabs. Mayumi Santos Patasil hija l-unika mara li għandha din il-pena.